L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena l-att ta' negozji li rrapportaw titjib f'dan il-perjodu żdied għal 47% minn 35% meta mqabbel mal-aħħar 3 xhur tal-2023. Kollox ma kollox il-kundizzjonijiet kienu aktar pożittivi fil-biċċa kbira tas-setturi ekonomiċi. Dan ħareġ waqt l-aħħar dialogu bejn il-Bank Ċentrali ta' Malta u ta' kumpaniji mhux finanzjarji. Jirriżultaw ukoll li fl-istess ħin naqsu l-kumpaniji li rrapportaw żieda fl-ispejjeż tal-produzzjoni. Fil-fatt minn 60% li kienu qalu dan bejn Ottubru u Diċembru li għaddew, issa bejn Jannar u Marzu kienu 42% tal-azzjendi li rrapportaw li żdiedu l-prezzijiet tal-produzzjoni tagħhom. F'dan il-perjodu bdiet tapplika l-miżura stabbiltà mill-bidu ta' frar li għadda fejn aktar minn 400 prodotti essenzjali tal-ikel traħsu bi 15% fuq Ottubru ta' qabel u se jibqgħu stabbli sal-baġit li ġej. Dan fl-istess ħin li n-negozji bħal kulħadd komplew igawdu mill-akbar sussidi fil-prezzijiet tal-enerġija, inkluż fil-kontijiet tad-dawl u l-fuels. F'dan ir-rigward il-proporzjon nett tan-negozji li rrapportaw prezzijiet tal-bejgħ ħola kien fil-livell 34% fl-ewwel kwart tal-2024, tnaqqis ta' 16 punt perċentwali mill-kwart preċedenti. L-att tan-negozji li qed jippjanaw li jinvestu aktar żdied ukoll għal 36% minn 10% bejn Ottubru u Diċembru, waqt li dawk li qed jippjanaw li jżidu l-impjegati żdiedu b'2 punti perċentwali għal 42% anke jekk urew tħassib dwar inqas ta' ħaddiema u ħiliet. L-analiżi tal-Bank Ċentrali stħarġet ukoll jekk il-kumpaniji mhumiex intiżi dwar l-impatt potenzjali tal-inklużjoni tal-miżuri ta' trasport marittimu mill-Unjoni Ewropea fejn madwar 36% tan-negozji qalu li qed jistennew impatt dirett fuq l-operat tagħhom.